Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum l-atmosfera hija ftit differenti mis-soltu. Matul l-aħħar ġimgħa tar-Randan, jiġifieri l-ġimgħa ta' qabel Lejt il-Kbir, niċċelebraw żewġ festi oħra. L-ewwel waħda hija dik li tiġi nhar il-ħamis fil-għaxija, dik nafuha bħala ħamis ix-xirka. Ħamis ix-xirka ħafna familji iżuru 7 knejjes differenti. Dawn il-familji ngħidu li jkunu qegħdin jagħmlu is-7 visti. Naraw l-artali mżejnin sbieħ ħafna bil-fjuri u d-dawl li jirrappreżentaw qima u imħabba lejn Ġesu. U mbagħad nhar il-ġimgħa nafuha bħala il-ġimgħa l-kbira joħorġu l-purċissjonijiet. Mhux bħal tal-irxoxt jiġru, le, dawn jimxu bil-mod ħafna hekk. Bum, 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 bum. U f'dawn il-purċissjonijiet naraw statwi kbar li nafuhom bħala vari. Dawn il-vari juru l-istorja ta' Ġesu sa qabel l-irxoxt. Apparti dawn il-vari naraw ħafna nies libsin kostumi ta' żmien il-Bibja, soldati, Rumani, assisin u apostli. Hija storja li sseħħ fit-triq quddiem għajnejna. Imma volja nkunu ftit serji, id-dar xorta nippreparaw għall-festa. Tafu x'inhi l-aktar ħaġa bnina li nagħmlu għal din il-ġimgħa? Għandha forma ta' ħuta, jew qalb, jew fenek u mimlija lews. Il-figolla! Illum il-bib tagħna saru koki. Zizi u Nunu se jagħmlu figolla. Zizi libsa l-fardal tagħha u l-kappell ta' kok. Kemm qed tidher professjonali? Nunu wkoll qiegħed jilbes il-kappell ta' kok imma kbir wisq. Qed jaqalu fuq għajnejh. Zizi qed titħaq u tgħinu jilbsu sew. Biex jagħmlu figolla għandhom bżonn dawn l-affarijiet. Skutella tqiq, blokka butir, żewġ isfar tal-bajt u zokkor għall-bażi tal-figolla. Għat-taħlita ta' ġewwa għandhom bżonn intrita tal-lews, zokkor, ftit meraq tal-lumi u l-abjad tal-bajt. Għad-dekorazzjoni ta' barra għandhom ċikkolata mdewba u biċċiet ta' ċikkolata koloriti. L-ewwel jibdew jagħmlu l-bażi. Jitfgħu it-tqiq, blokka butir mdewba, żewġ isfar tal-bajt u zokkor ġewwa skutella waħda u jibdew iħawdu. Attent Nunu, ara ma twaqqax it-taħlita. Issa li saret aġina, Zizi tkompli billi tibda tiftaħa bil-lenbuba biex tikber u tiġi ċatta. Bekk ikunu jistgħu joħorġu forom differenti. Sakemm qed tagħmel hekk, Nunu qed jipprepara t-taħlita ta' ġewwa. Issa li jaqqat l-ingredjenti kollha fi skutella waħda, joħroġ it-taħlita lesta. Qed jiftaħha bħal l-aġina u jitfaħħa fuq l-aġina li ppreparat Zizi. Melissa għandhom il-bażi, it-taħlita tal-lewż ġewwa u biċċa aġina oħra mill-bażi imma poġġewha fuq. Issa jmiss li jaqgħu il-forma. Nunu jażel il-forma ta' qalb. Jaqbad il-forma u jitfaħħa fuq il-figolla. Emi, il-figolla forma ta' qalb.
issa jridu jaħmuha fil-forn. Lesta l-figolla kemm tidher sabiħa u tajba? Kemm jiksuha bi ftit ċikkolata mdewba u tkun lesta totalment. Lesta, il-figolla tidher sabiħa ħafna. Nunu u Zizi għamlu figolla flimkien. Fil-ġimgħa kbira ikollna l-proċessjonijiet. Fi żmien l-Għid insajru l-figolli. Il-figolli jkunu miksijin biċ-ċikkolata. Tuni figolla irrida kollha miksija ġellu fin minn ġewwa rrida kollha intrita figolli wis tajbin. Għandi waħda bħal sirena, għandi oħra bħal ħaruf, kollha mżejna b'ħafna fjuri, kollha mżewqa bil-kuluri, lanqas naf mill-imħa nibda qed inħossni ftit mitluf. Tuni figolla irrida kollha miksija ġellu fin minn ġewwa rrida kollha intrita figolli wis tajbin. Għandi waħda isa ħuta, għandi oħra bħal farfet, kollha mżejna b'ħafna fjuri, kollha mżewqa bil-kuluri, l-ewwel nibda b'waħda żgħira u mbagħad waħda bil-farnet. Tuni figolla irrida kollha miksija ġellu fin minn ġewwa rrida kollha intrita figolli wis tajbin, figolli wis tajbin, figolli wis tajbin. Tafu li l-figolli kollhom ħafna forom differenti? Jew naraw jekk taqtawx x'inhuma dawn il-figolli li għandi hawn. Mela ara, l-ewwel figolla li sa naraw, ara tafu x'tgħiduli x'inhi din. Faċli hux. Ħuta. Ejja naraw u din din kulħadd jafa. Qalb. Ekku il-qalb hija simbolu ta' mħabba kbira. Ejja naraw oħra, U din l-aħħar waħda sabiħa u kulurita. Farfett. Il-farfett huwa speċjali ħafna. L-ewwel ikun dudu, u mbagħad jorqod, u fl-aħħar joħroġ itir sabiħ. Illum il-ġurnata nagħmlu kull tip ta' forma. Intom, x'forma tħobb l-aktar? Forsi karozza? Jekk intom sa tagħmlu l-figolli d-dar mal-mama jew in-nanna, tinsewx tgħinuhom speċjalment biex tnaqqru ftit ċikkolata. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.